Aqra miegħi huwa programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu maħsub għal tfal fetajiet bikrin u għal ġenituri tagħhom. It-tim tagħna daħal wara l-kwinti ta' dan il-programm sabiex jitkixxef aktar dwar xogħol l-animaturi. Aqra miegħi huwa programm ta' gost il-qari immarat għat-tfal bejn 0 u 3 snin u l-ġenituri tagħhom, organizzat mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, fej fih isiru jinqara ktieb minn animatriċi li hija mħarġa mill-Aġenzija. Din l-animatriċi tanima l-ktieb u mbagħad jitkantaw taqbiliet u jsiru attivitajiet oħra ferriħa li dawn l-attivitajiet huma kollha adattati għat-tfal ta' din l-età taħt 3 snin biex it-tfal ikunu jistgħu jipparteċipaw, jagħtu sehem attiv flimkien mal-ġenituri tagħhom. Il-ġenituri tagħhom inħeġġuhom ukoll jipparteċipaw u anke fl-istess ħin qed jaraw jinqara ktieb jew tirrakkonta storja u jitgħallmu anke it-taqbiliet. Din l-età ta' 0 u 3 snin hemm ħafna żvilupp. Kważi l-iktar żvilupp tal-bniedem mhux kważi huwa. L-iżvilupp tal-bniedem huwa fl-ewwel 5 snin l-ikbar żvilupp tal-bniedem. Issa f'dan l-età ta' 0 sa 3 hija importanti li t-tfal jaħkmu l-lingwa. U meta f'dawn is-sessjonijiet fejn qed jisimgħu dal-vokabularju rik u sabiħ u espressiv tal-kodba u tat-taqbiliet u jisimgħu il-ħoss tal-lingwa qed jibnu isa din l-ixkora mimlija vokabularju u ħsejjes tal-lingwa. Il-qari bil-Malti huwa importanti għal din l-età. Jekk għandek il-ġenituri Maltin, ħajatu l-lingwa tajba bil-lingwa nattiva tagħhom. Tesponihom għal lingwi oħra, imma jekk inti l-lingwa tiegħek hija Maltija, trid tisponihom għal-lingwa Maltija u jitalmu ħsejjes tal-lingwa Maltija li hemm ċertu ħsejjes ma nsibuhomx f'lingwi oħra. Għandna sessjonijiet bil-Malti u bl-Ingliż peress li aħna pajjiż bilingwu. Il-ġenituri jażlu li ma sessjoni jridu jmorru. Ġeneralment ħafna mill-ġenituri jażlu kemm sessjoni bil-Malti u kemm sessjoni bl-Ingliż biex l-tfal jesponuhom maż-żewġ lingwi. Is-sessjonijiet huma bl-aħlas u l-ġenituri jistgħu jattendu kemm iridu sessjonijiet. Isir f'diversi lokalijiet ta' Malta u Għawdex, isiru kemm filgħodu, fil-għaxija, s-sibt, kuljum barra l-ħadd. Bħalissa qed nerġgħu niftħu daw iċ-ċentri wara l-pandemija. Kull ġimgħa qed inżidu ċentri oħra sakemm nippruvaw nilħqu kull lokalità ta' Malta u Għawdex. Aktar informazzjoni dwar dan il-programm jinstabu fuq il-paġna tal-Facebook tagħna, kull ġimgħa tittella l-iskeda u dejjem tkun aġġornata minn ġimgħa l-oħra. Hemmhekk hemm l-informazzjoni fejn jiċċempel lill-aġenzija, fejn tirriserva post. Dejjem fuq il-paġna tal-Facebook Aqra miegħi jridu jitmien. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.